3/4 taż-żgħażagħ Maltin jixtiequ jitilqu jgħixu barra minn Malta, sitwazzjoni li tfisser li pajjiżna qed jitlef nies imħarġa jew kwalifikati f'setturi bżonjużi. Da qalu l-editorjal ta' The Sunday Times of Malta meta evalwa stħarriġ li sar mid-ditta EY. Dan l-istħarriġ li kien ifukat fuq żgħażagħ bejn is-16 u l-40 sena wera kif il-maġġor parti ta' dawk li wieġbu ma jixtiequx li jqattaw ħajjithom kollha f'pajjiżna. L-editorjal fakkar kif dawn iż-żgħażagħ mhumiex qablu Malta tissa ma' Malta li kienu jafu qabel, hekk kif għadhom wiżżar biex jaraw daqstant differenza f'pajjiżna. Minflok, iż-żgħażagħ li wieġbu setgħu jitkellmu biss dwar kif qed iħossuhom illum il-ġurnata dwar il-pajjiż li twildu fih. U raġuni għalfejn ma jixtiequx jgħixu iktar f'Malta, ħafna kritikaw il-bini esteġerat li tiela il-kultura politika, it-traffiku u l-inflazzjoni. Min stħarriġ ieħor li sar minn Free Hour kien ir-riżulta li 82% jqisu l-edukazzjoni f'pajjiżna bħala waħda mhix ideali. Dan kif is-sistema edukattiva ma preparathomx b'mod prattiku għad-dinja tax-xogħol u fil-maġġoranza kellhom biss teorija. Bit-Times tfakkar li dawn l-istudenti huma l-istess persuni li qed nittamaw li għadha pitada immexxu l quddiem lil pajjiżna. U għalhekk l-editorjal jappella lill-Gvern biex jirrealizza kif is-sistema edukattiva f'pajjiżna qed tfalli kompletament, anke minħabba l-fatt li l-Gvern stess nesa lill-edukaturi.